Burton Azzoppardi ta' 21 sena minn ħażabbar nżamm arrestat wara li ġie akkużat li prova jikkorrompi xut brabta ma' każ ieħor li qed jinstema' fil-qorti. L-allegat każ seħħ aktar kmieni din il-ġimgħa fil-Birgu meta l-imputat għamel kuntatt ma' mekkanik li kien ġie medet minn qarib tiegħu li anki prova jtajru wara tilwima brabta ma' kwalità tax-xogħol. L-imputat allegatament avviċina lil mekkanik u offrilu ammont konsiderevoli ta' flus kontanti u arloġġ tad-ditta. U ġie mixli wkoll li kiser il-kondizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest u li kien riċediv. U wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u saret talba għal ħelsien mill-arrest wara li qam l-argument li l-imputat għandu n-negozju tiegħu u bintu ma tiflaħx. Il-prosekuzzjoni esprimiet il-biża li l-akkużat jerġa' jagħmel l-istess u għall-istess raġuni l-qorti preseduta mill-Maġistrat Ian Farrugia ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. Milos Dlugos, Ġermaniż ta' 33 sena li jgħix San Pawl il-Baħar ammetta li kien involut fi ġlieda ma' raġel li kien joqgħod fir-residenza miegħu u ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u qal li jiddispjaċih. Il-qorti tagħtu l-ħelsien mill-arrest fuq il-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fi żmien 3 snin.